Kollox qed jindika li l-gvern ta' Roberta Bela qed jaħrab milli jiddiskuti l-problema u kontrollabbli tal-iskart fil-waqt li l-unika soluzzjoni li ħarġu bija sissa kienet biss li l-poplu jifriża l-iskart organiku. F'post fuq il-medja soċjali, d-deputat tal-Partit Nazzjonalista Derin Karabot spjega kif hu laqa stedina sabiex jipparteċipa f'dibattitu fuq il-programm Extra Sajf, dibattitu li jitratta il-problema tal-iskart f'pajjiżna. Iżda min-naħa l-oħra l-membri tal-Labor ma ċċettawx li jipparteċipaw. Net News jista' jikkonferma li l-Ministri informaw lil producers li ma setawx jattendu minħabba problemi loġistiċi. Dan meta qabela għandu l-akbar kabinet li qatt kellna f'pajjiżna. U ironikament ħadd mill-Ministri ma sab ħin għal din id-diskussjoni. Dan meta hemm 5 membri mill-kabinet li b'xi mod jew ieħor għandhom x'jaqsmu ma' dan is-settur. Fil-fatt il-Ministru Byron Camilleri huwa responsabbli mill-leża, l-entità li tista' tagħmel l-infurzar. Il-Ministru Clayton Bartolo huwa responsabbli mit-turiżmu. Il-Ministru Owen Bonnici u s-Segretarju Parlamentari Alison Zerafa Civelli huma responsabbli mill-Kunsilli Lokali u l-Ministru Miriam Dalli hija direttament responsabbli għall-iskart. Għalkemm ħadd mill-Ministri maċċetta l-istedina għal dibattitu fuq il-PBS, il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali Mario Fava laqa l-istedina sabiex jipparteċipa f'dan il-programm. Il-problema tal-iskart f'pajjiżna issa ilha għaddejja għal diversi ġimgħat u l-Partit Nazzjonalista qed ikun proattiv u joħroġ bil-proposti sabiex tkun indirizzata din il-kriżi li laqtet diversi lokalitajiet.